Mit-2 ta' Settembru sal-11 ta' Settembru f'pajjiżna se tiġi ċċelebrata l-Pride Week fix-xahar iddedikat lil persuni LGBTIQ+. Wara sentejn ta' pandemija dawn il-festi mistennija li jkunu ċċelebrati bil-kbir madwar Malta u Għawdex b'attivitajiet organizzati minn diversi gruppi. L-attivitajiet se jinfetħu b'festin organizzat mill-Allied Rainbow Communities fit-2 ta' Settembru. Għall-ewwel darba din is-sena se jżiru żewġ mixjiet magħrufa bħala Pride March, waħda f'Malta u oħra f'Għawdex. Dik li se ssir fil-Gżira Ewċija se tiġi organizzata mill-għaqda volontarja LGBTI+ Go Zone nhar is-Sibt li ġej. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riformi u l-ugwaljanza Rebecca Buttigieg iddeskriviet din il-Pride Week bħala mument importanti ħafna għax minkejja r-riżultati li kiseb pajjiżna f'dan il-qasam, il-Gvern xorta waħda jinsab impenjat li jkompli jsaħħaħ id-drittijiet ċivili f'pajjiżna. Fil-fatt għal-ewwel darba se nkun niċċelebraw il-Pride March ġewwa Għawdex illi jagħti messaġġ b'saħħtu fih innifsu il-fatt li se nkunu qed niċċelebraw il-fatt li flimkien qed nikkonsolidaw u nibnu soċjetà aktar ugwali, soċjetà aktar inklusiva, soċjetà li tixraq lil uliedna fl-aħħar mill-aħħar. Din hija ċelebrazzjoni ta' ġimgħa, ċelebrazzjoni ta' libertajiet ċivili u flimkien naħseb illi bħala gvern aħna kommessi illi nkomplu nħampqu sabiex ikollna din il-kawża tant tal-qalbna. Dwar dan, il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri laqab sodisfazzjon din l-inizjattiva li stqarr se sservi bħala turija ta' appoġġ lil din il-komunità f'pajjiżna mod speċjali fil-Gżira Ewċija li hija konsidrata bħala aktar konservattiva. Bħala parti mis-solidarjetà, bħala parti wkoll mill-appoġġ il-komunità LGBTIQ ġewwa l-Gżira ta' Għawdex li forsi hija meqjusa gżira aktar konservattiva sabiex propju niltaqgħu flimkien ġewwa l-Qawsa l-Laħab bażikament bis-swit il-Ministeru għal-Għawdex u mbagħad inkunu qegħdin nagħmlu l-mixja flimkien għal-ġin tal-Villa Randall. Għaldaqstant, nemmen li dan huwa wkoll pass importanti ġewwa din il-gżira sabiex inkomplu nippromovu fl-aħħar mill-aħħar l-ugwaljanza fost iċ-ċittadini tagħna. Ġimgħa wara, jiġifieri fl-10 ta' Settembru, il-Kapitali Maltija se tospita l-Malta Pride March li se titlaq minn Pjazza Kastelja u ddur dawra mal-Belt sa Pjazza Tritoni. Din il-mixja se tkun segwita minn kunċert fi Pjazza Tritoni. Nhar il-ħadd 11 ta' Awwissu għat-tieni darba se tiġi organizzata l-Pride Road Grand Harbour li se tara għexieren ta' opri tal-baħar ikkuluriti jiżejnu il-port il-kbir. Dawn l-attivitajiet se jkunu karatterizzati wkoll minn produzzjoni oriġinali bl-isem ta' It-Teatru tal-Miskin li se jsir bl-għajnuna tal-Kunsil Malti għall-Arti, tal-Aġenzija Żgħażagħ tal-MGRM, tal-ARC, tal-Ispazju Kreattiv, tal-European Year of Youth, tal-BOV Joseph Calleja Foundation u tad-Deloitte Foundation. Din il-produzzjoni minn Sajdon Studio se ssir bejn 23 u l-25 ta' Settembru fit-Teatru tal-Opra Aurora Rabat Għawdex u bejn 30 ta' Settembru u 2 Ottubru fl-Ispazju Kreattiv fil-Belt Valletta. Ħafna mill-attivitajiet ta' din is-sena qegħdin isiru bi preparazzjoni għal Europride li pajjiżna se jkun jagħti jospita s-sena d-dieħla. L-Europride hija l-akbar avveniment Ewropew ta' persuni LGBTIQ+ u ta' kull sena jattira eluf ta' persuni minn madwar id-dinja lejn il-post fejn jiġi organizzat. Għal aktar informazzjoni wieħed għandu jidħol fis-sit maltapride.org.